Seba' darbiet insibu fl-Iskrittura mqazza. Jekk xi ħadd għandu id-dnejn, ħajisma' dak li jgħid l-Ispirtu lill-Knejjes. Meta xi ħaġa tgħidha darba għadta, però meta għandna l-istess sentenza ripetuta 7 darbiet fl-Apokalissi. Li hemm bżonn nżommu widnejna u naraw li huma widnejn li jisimgħu huma sensittivi għal dak li preżentament l-Ispirtu Santu li huwa l-Paraklitu li Ġesu bagħat fil-Knisja biex imexxija, x'irid jgħid l-Ispirtu Santu lilna bħala kongregazzjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Mhux knejjes oħra lilna. X'qed jipprova jgħidilna. Aħna li qegħdin nirsistu u nagħmlu ħilitna biex kemm jista' jkun lil Mulej nagħtuh l-aqwa qima l-aħjar servizz tagħna. Però jekk aħna ma nkunux lesti li nisimgħu u nagħmlu fattina flok ma jkollna suċċess inkunu qegħdin attwalment nagħmlu f'Roma. Jeħtieġ li naraw l-Ispirtu Santu fejn u kif irid jiddereġina, irid jiggwidana, jmexxina sabiex inkunu ta' bilħaq Knisja illi Ġesu għandu pjaċir biha. Jekk xi ħadd għandu widnejn biex jisma' ħajisma' dak li jgħid l-Ispirtu lill-Knejjes. Eżortazzjoni li tinsab wara 7 ittri li Ġesu bagħat biex jindirizza 7 knejjes lokali fl-ewwel seklu li kellhom bżonn messaġġ minn għandu. U allura din mistoqsija tiegħi x'qed jgħidilna l-Ispirtu Santu? Ġesu jgħidilna li meta jiġi hu l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu tal-Verità, ma jitkellimx minnu nnifsu, imma dak li jisma' jgħid għax jieħu minn tiegħi u jarrafulkom. U allura hija relattivament faċli. X'qed jgħidilna l-Ispirtu Santu l-istess bħalma Ġesu qal fl-ewwel seklu il dawk il-knejjes fejn ċanfarhom, fejn inkoraġġihom, fejn tom wiedi, fejn għeddidhom ukoll. Hemm bżonn ikunu sensittivi sabiex naraw illi bħala kongregazzjoni, bħala nies illi biftehim bejnietna, marbutin flimkien brabta ta' imħabba, brabta ta' lealtà lejn sid komuni, Ġesu Kristu, naraw illi il-ħidma, it-testimonjanza li nagħtu tkun waħda prestiġjuża, waħda denja ta' sidna illi maħabba fina miet u kien irxuxtat u issa preżentament qiegħed fuq l-emenija tagħha jara illi l-xogħol mibdi fina jitwassal għal perfezzjoni u għat-tmiem tiegħu. Allura jiena ħsibt fit-8 oqsma kruċjali. 8 areas illi hemm bżonn illi kontinwament narfu nżommu attenzjoni għalihom, altrimenti bħala Knisja nkunu qegħdin niżvijaw. Ma jibqax dik il-karattru deċiżiv ta' Knisja kif irida Kristu. U l-ewwel waħda ħansemmi u appuntu hija ħansemmiha l-ewwel waħda xi li żied waħda importanti il għaliex minna sa jiżvolġu l-oqsma l-oħra kollha. Hija tkun Knisja li temmen. Knisja li temmen. X'temmen? Mhux kwalunkwe ħaġa, mhux kulħadd jiġi bl-idejat tiegħu u ħallata ballata. Kulħadd jemmen xi ħaġa. L-ateisti jemmnu, l-agnostiċi jemmnu, il-Buddisti jemmnu, kulħadd jemmen xi ħaġa. Skont x'temmen. Knisja li temmen il-kelma ta' Alla kollha kemm hi u xejn ħlief il-kelma ta' Alla. Ġesu jgħid fit-talba tiegħu lill-Missier qaddishom fil-verità tiegħek, kelmtek hija l-verità. Propjament il-logo li għandna hawnhekk. Kelmtek hija l-verità. U allura Knisja li toġob il-Kristu hija Knisja mibnija fuq il-verità u li tirċievi dik il-verità avolja kultant ma ttoqx, avolja kultant insibuha kontra l-vina tan-natura umana tagħna. Il-Knisja mill-antik ippreżentat li anfisha fid-dinja bħala Knisja li temmen.
Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li sta kollox, li ħalaq is-sema u l-art, nemmen f'Ġesu Kristu, nemmen fl-Ispiritu Santu, nemmen fil-ġenna, fl-infern, fil-ġudizzju, nemmen fil-maħfra tad-nubiet. U allura għandna storja issa twila warajna illi uritna l-aħjar minna dak li ħansejħulhom bħala il-kredijiet ekumeniċi, il-kredu tal-Apostli, il-kredu Niċen, il-kredu ta' Kostantinopli, il-kredu ta' Atanasju. Kollha kredijiet mill-antik, mill-ewwel 5 sekli aħna nirċevuhom, nilqawhom. Naffermaw il-verità tagħhom. Tkun knisja mela illi temmen. Knisja illi ġib ruħha bħalma qal l-Apostlu Pawlu. Il-kolonna u r-rifda tal-verità. Il-kolonna u ċoħe hija knisja li tolli l-fuq il-kelma tal-Alla u turja bħala l-kelma awtorevoli tal-Alla għal dinja midimba u il-rifda jew il-parti ketta ġifieri li tiddefendi il-verità. Il-verità mhix negozjabbli. Il-verità ma nagħmlux biha li rridu, tista' tagħmel biha li trid, però mbagħad bħalma qal Ġesu Kristu fi-Ġwanni 12, tajjeb, jekk xi ħadd ma jismax kliemi, hemm wieħed li jagħmel ġudizzju minnu fl-aħħar jum. Il-kelma li jien qedtilkom dik tagħmel ġudizzju minnu fl-aħħar jum. Ġifieri kulħadd jiftaħar bil-libertà li jista' jagħmel li jrid, però fl-aħħar hemm il-konsegwenzi. Da bħalma inti jekk inti marit u jekk taħseb illi tista' tfejjaq il-marda tiegħek billi tgħalli ftit ħxejjex u tixrobhom, meta għandek bżonn forsi mediċina ġenwina, fl-aħħar tħallas il-konsegwenzi. Knisja illi temmen. Knisja illi żomm lil Sidna Ġesu Kristu bħala l-għalliem. Anke Nikodemu meta kien għadu mitluf, għaraf. U qallu l-Ġesu, qallu aħna nemnu, aħna nafu li inti għalliem ġej minn għand Alla. Knisja Kristjana temmen illi f'Ġesu għandna l-għalliem suprem tagħna. Ċertament kien hemm il-profeti, kien hemm nies ġusti li tkellmu minn qabel. L-Iskrittura stess tammetti li Alla b'diversi modi u b'ħafna manjieri kellem lill-missirietna permezz tal-profeti u Ġesu jafferma l-verità tagħhom, imissa f'dan l-aħħar jiem kellimna bibnu li għamlu werriet tal-ħwejjeġ kollha. U allura l-Knisja taraf lil Ġesu bħala l-għalliem tagħha. U Ġesu nnifsu qal illi jekk xi ħadd iwarrab liġkem il-kmandamenti tiegħi u jgħallem lil ħadd ieħor hekk, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-Satanas mewwiet. Il-Knisja fidila, Knisja kif għandu jkun, tilqa il-tagħlim sħiħ ta' Ġesu u dwar Ġesu. Jekk aħna ngħidu pereżempju min hu Ġesu, Ġesu huwa Alla etern li minħabba fina was-salvazzjoni tagħna sar bniedem biex jagħmel tpattija sħiħa għad-dnubiet. Kemm hija importanti l-verità għal Ġesu kienet importantissima. Għall-Apostli l-istess ħaġa. L-Apostli li tkellmu f'ismu xandru u affermaw il-verità. Eżempju wieħed mit-tieni epistola ta' Ġwanni. Il-presbiteru l-Sinjura maħtura l-ulieda li jiena inħobb fil-verità, għanaw kemm il-darba jsemmi l-verità. Waħda. U mhux jien waħdi, ma dawk kollha li jarfu l-verità. Minħabba l-verità li tagħmmar fina u tibqa' magħna għal dejjem, magħkom tkun il-grazzja l-ħniena u sliem minn għand Alla l-Missier u minn għand Sidna Ġesu Kristu bin il-Missier fil-verità u fl-imħabba. Fraħ ħafna meta sibt xi wħud minn uliedek jimxu fil-verità skont il-kmandament li ħadna minn għand il-Missier. Verità, verità, verità. L-istess Ġwanni l-Apostlu jgħid li aħna nafu li aħna Alla u d-dinja kollha qiegħda fil-ħażen u nafu li l-ben Alla ġiem u tagħna għaddem biex narfu l-dak li hu veru. U aħna f'dak li hu veru f'ibnu Ġesu Kristu. Minn hawnhekk jekk aħna għandna l-verità u l-verità nieqfu sħiħ fiha u nimbnew fiha, minn hawnhekk allura ħajħorġu l-oqsma l-oħra li jibqgħu ikomplu isettquna bħala Knisja ġenwina ta' Ġesu Kristu. Nistgħu ma nkunux popolari, nistgħu nkunu majra, kritikati, l-interess tagħna huwa li aħna noġbu lil Sidna. Knisja li temmen u Knisja li temmen allura ħatkun ukoll neċessarjament Knisja li tqim. Knisja
li tagħti qima, knisja li la darba għandha tarif, għandha informazzjoni li qed tirrikorja l-iskrittura biex tara Alla kif tkellem mhux qal, hija knisja li ħadd tirrispondi issa. Li ħadd twieġeb, li ħadd irreaġixxi għal rivelazzjoni tal-Alla. Alla qed ifittex il dawk li imuh fl-ispirtu u fil-verità. Hija xi ħaġa tremenda. Ħsieb vera profond. Alla ifittex il dawk li imuh. Imma mhux kwalunkwe qima, mhux kwalunkwe qima. Hija qima fl-ispirtu u fil-verità. Issa l-Apostolu Pawlu fl-ittra l-Filippin jgħid illi ċ-ċirkonċiżjoni hija aħna, ġifieri il-poplu vera ta' Alla, mhumiex fi żmienu kien hemm il-Lut li qegħdin jippretendi li huma il-poplu ta' Alla, però dawn l-istess Lut ċaħdu lil Ġesu bħala l-Messija u Pawlu hawn qed jgħid issa insomma min huwa allura l-poplu ta' huma jew aħna. Aħna ċ-ċirkonċiżjoni vera. Li nqimu l-Alla fl-ispirtu u nifirħu fi Kristu Ġesu u li m'għandniex fidi jew fiduċja qawwija fil-ġisem. Qed jgħid li aħna ma nafdawx fina nfusna imma poġġejna niddependu għal kollox fuq Sidna Ġesu, il-medjatur illi bih għandna l-konfidenza li nersqu lejn Alla sabiex noffru sakrifiċċji spiritwali permezz tiegħu lill-Alla. Alla jrid għax ħaqqu għax hu denju li jirċievi qima aċċettabbli mingħand il-bnedmin. Knisja ta' Ġesu Kristu tittaraf illi bħalissa li għadna fuq l-art Alla qiegħed iħejjina għal l-ogħla l-aqwa l-iprem tip ta' eżistenza u ċoe illi inqimuh u ngawduh għall-eternità kollha. Bħalissa qegħdin fi skola fejn qegħdin nitalmu nagħtu qima lil dan Alla ħaj u veru. Jekk naqraw fl-Apokalissi, Ġwan jagħtina ħjiel ċkejken x'tip ta' qima tingħata lill-Alla. F'Kapitlu 4, vers 10, jgħidilna li l-24 xieħ rappreżentanti tal-Knisja, tal-Knisja kollha, Testament Qadim u l-Ġdid, 12, l-24 xieħ kienu jinxteħtu quddiem dak li huwa fuq it-tron u jagħtu qima lil dak li huwa ħaj għal dejjem ta' dejjem u jitfgħu il-koruni tagħhom quddiem it-tron u ma jgħidu inti jistħoqlok mulej li tilqa' glorja u ġieħ u seta' għax inti ħlaqt kollox u bir-rieda tiegħek saru u nħollu. Qegħdin jarfu lil Alla bħala s-sors ta' kull eżistenza, bħala l-ħallieq tas-sema u l-art u kull ma fihom. U huma qegħdin iżommu ebda mertu għalihom infushom imma aktarx il-kuruni tagħhom jixtuhom quddiem it-tron. U jagħtu krettu lill-Alla waħdu għal għada tagħhom. Privileġġjati li tresqu quddiem it-tron sabiex jagħtuh qima. Allura għadha boħra l-aħwa qed infakkarkom illi meta niltaqgħu flimkien bħala Knisja qegħdin niltaqgħu biex nagħtu qima lill-Alla. Il-kompitu l-aktar sfidanti li jista' ikun fuq wiċċ l-art. Illi inti ħadd tiltaqa' ma' nies illi bħalhom għandek qalbek imġedda, imwieled mill-ġdid sabiex il-koll għalenija biħsib wieħed nirrikonoxxu lil dan Alla illi ħen tant għalina. Il-qima iċċentrati fuq Alla, qima fl-ispirtu fil-verità, qima intelligenti, qima reverenti, ġifieri konxju li tinsab fil-preżenza ta' Alla qaddis. Bħalma jagħmlu l-anġli fis-smewwiet li kontinwament jgħidu xulxin qaddis, qaddis, qaddis. Walma li Alla treżerx. L-ismewtu l-art huwa mimlija bil-grati. Kemm aħna konxi li aħna ninsabu fil-preżenza tagħna. Bħalma ġralu Ġakob, meta qam mir-raqda wara li raqat fix-xari bblata bħala l-imħadda tiegħu xejn stembaħ qal twerwer u qal dan huwa bieb il-ġenna. Irrealizza li kien fil-preżenza tagħna. Kristjan jekk aħna rridu illi nkunu ta' bilħaq Knisja li toġob il-Kristu, nkunu
Knisja illi aktarx milli nikkupjaw x'qed isir fil-kultura tagħna. X'qiegħed x'inhuwa popolari fis-soċjetà tagħna. Ejjew naraw Alla x'tip ta' qima irrid. Mhux qima biex niddevertu flimkien. Mhix qed ngħid basta x'iddeverti. Ħadd għandu bżonn ir-rilassament u daqsxejn ħin fejn jistrieħ. Meta niġu hawnhekk ma niġux niddevertu. Niġu għal xi ħaġa wisqola. Niġu biex nitennew fil-mulej. Nifirku fih. Niċċelebraw il-grazzja tiegħu flimkien. Il-Knisja mhijiex teatru. Mhijiex sala ta' sfin. Kif jekk forsi tiftħu ħafna mit-channels fuq it-televiżjoni u taraw x'qed jiġri barra minn Malta, dik l-impressjoni li tieħu. Il-Knisja hija l-ġabra tal-qaddisin tagħha, konxi mimlijin bl-ispirtu sabiex jagħtuh qima. Japprezzaw, nitalmu napprezzaw il-Alla għal dak li hu, Alla infinit, Alla suprem, Alla li fih neżistu u ngħixu. Alla omnipotenti. U fil-qima tagħna allura Alla iqarribna lejh. Jagħmilna aktar konxi tal-istat midneb tagħna. Bħal Pietru, illi wara li qabad dik il-qabda mirakoluża tal-ħut, meta Ġesu qallu wadda bin-naħa l-oħra tad-dajsa, Pietru inxteħet għal-kub tiegħu quddiem Ġesu. U qallu dbiet minni mulej, għax jien raġel midneb meta Alla jurina lil nnifsu nintebħu bil-ħmieġ morali tagħna u fl-istess ħin bil-qdusija infinita tiegħu. Dan huwa l-iskop ta' Knisja li tinġabar flimkien sabiex nagħtu qima lill-Alla ħalli iva aktar u aktar naslu għal konklużjoni illi dan Alla li huwa tant ħanin, tant tajjeb magħna, ħaqqu kull ubbidjenza tagħna. Mhux ftit jew ħafna, kull ubbidjenza. Int għandek tħobb il-mulej b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha. U meta Knisja qed tagħti qima, hija Knisja illi lesta illi tħobb il-Alla u sservih bil-ferħ u b'ringrazzjament fil-qalb. Qasam ieħor. Jekk ta' bilħaq irridu nuri l-anfusna li aħna Knisja ta' Kristu. Knisja li Ġesu jagħtiha s-siġill tal-approvazzjoni tiegħu. Għandha tkun Knisja li titlob. Knisja illi taraf il-privileġġ kbir illi nersqu l-tron tal-grazzja għax Alla jistedinna. Ġesu jgħidilna huwa missierkom ta' smewiet, jekk intom. Intom ħżiena, tafu tagħtu għotjiet tajba lil kemm aktar missierkom ta' smewiet jagħti għotjiet tajba dawk li jtolbuh. U Knisja fidila hija Knisja li titlob. Knisja illi ma tirrikorrix għal karnalità biex jirnexxila tagħmel xi ħaġa, ma tafda f'Alla. U allura titolbu il-barka tiegħu. Ġesu għallimna illi kontinwament kien jitwarrab u jitlob. Mhux darba jew tnejn il-qatt tal-lej kollu fit-talb. It-talb li jaqadna malla, jqarribna malla. L-apostli tawna eżempju kontra eżempju. Pawlu l-apostlu għajla kien jiftaħ xi jitra tiegħu. U anke fl-ittri tiegħu jinkludi xi talb illi kien qed jitlob. Jekk aħna forsi naqraw mill-Filippin, nizzaħħaj l-Alla tiegħi kull meta niftakar fikom. Dejjem f'kull talba tiegħi għalikom nitlob bil-ferħ. Xi ħaġa ripetuta u jgħid għal xiex qed jitlob. Nizzaħħaj l-Alla u Missier Jesu Kristu billi nitlob dejjem għalikom. Peress li smajna bil-fidi tagħkom fi Kristu Ġesu u l-imħabba li għandkom għad-qaddisin kollha. Nies illi meta inqalaw problemi fil-Knisja rigward qassim ta' ikel, l-apostli ġemaw lill-fidilu qalulhom ma jixraqx li aħna nwarbu l-kelma ta' Alla u it-talb biex naqdu l-imwejjed. U allura għażlu intom irġiel ħalli jkunu jistgħu jamministraw it-tqassim tal-ikel. Imma aħna nkomplu niddedikaw ruħna
għax għandi tal-kelma u għat-talb. Għamil mux ħaġeb illi bħalissa qegħdin nistudjaw l-atti tal-apostoli u qegħdin naraw is-suċċessi ta' dawn in-nies kellhom kuntatt dirett mal-Alla. Illi akkosta kollox ma kinux affordjaw illi jitilfuh. Issa tafu mhux aħna għaddejjin. Ninsabu konxi illi anke bħala Knisja insibu bitqila biex nitolbu. Ejjew nelbu dawn l-isfidi. Ejjew nissuperaw kwalunkwe ħaġa qed iżommna milli aħna nerfgħu leħinna u qalbna li Alla il-kol flimkien bħala Knisja. Iva ċertament ħan nitolbu d-dar, possibilment ukoll mal-familji tagħna, imma bħala Knisja għandha tkun Knisja li titlob. Knisja li taraf illi il-potenza, l-qawwa, is-saħħa tagħha tinsab f'Alla l-imbierek u fih waħdu. U meta imitt drijaw il-mulej il-Knisja se timxi l-qudiem. Meta l-Knisja jidrilha illi għandha xi qawwa nattiva fi anfisha, Alla ħafna drabi jurina kemm aħna boloħ. Kemm aħna boloħ. Ejjew nitalmu nitolbu. Ejjew nagħtu każ x'jgħid l-Apostlu Pawlu, inħeġġiġkom mela qabel xejn biex isiru orazzjonijiet talb, interċessjonijiet, ratti l-ħajr għal bnedmin kollha. Alla jagħżel li jbierek permezz tat-talb tagħna. Jekk ta' bil-ħaq iridu nkunu melħ għal din l-art, dawl għal din dinja, ejjew narfu nirrikorru li Alla ħalli ta' bil-ħaq jagħmilna hekk. Fl-ittra l-Efesin ukoll Pawlu wara li jgħidilna kemm huwa importanti li aħna nilbsu l-armatura ta' ħalli niġġieldu kontra s-setat tad-dlam, kontra l-prinċipati u l-setat. Fl-aħħar bħala konklużjoni jgħid billi titolbu dejjem fl-ispirtu b'kull xorta ta' talbu tħannin. Isru bil-perseveranza kollha, taqtawx qalbkom ġifieri. Itolbu bil-qalb għal qaddisin kollha. Ġifieri għal xulxin. U għalija biex tingħatali l-kelma ħalli nkun nista' nitkellem bla biża biex narra fil-misteru ta' Kristu li tiegħu jiena ambaxxatur marbut bil-ktajjeb biex nitkellem bla biża kif jeħtieġ nitkellem. U allura narfu illi kwalunkwe avvanz fil-qdusija personali tagħna, fix-xhieda tagħna, fil-kobor tagħna anke numerikament ninsabu indipendenti għal kollox fuq it-talb. Pawlu hawnhekk qed jgħid itolbu għalija biex tingħatali l-kelma biex nitkellem kif suppost. Mhux b'timidità, mhux bir-riserva, imma nitkellem bil-qlubija. Bil-qlubija kif għandu jkun. Allura hawnhekk ħanitlu issa f'qasam ieħor. Il-qasam ta' l-evanġelizzazzjoni. Knisja illi Kristu ta' bil-ħaq toġbu hija knisja li tfittex illi twassal il-kelma, twassal l-evanġelu dak li għadhom barra. Knisja li tevanġelizza. Knisja li tevanġelizza. Kif tevanġelizza? Mhux billi nagħmlu show u marċijiet u attivitajiet ta' divertiment u danetz u drama kif qiegħed isir f'ħafna mkejjen f'ħafna pajjiżi llum. Fl-isem ta' l-Evanġelju. Imma aħna evanġelizzaw skont kif jgħidilna Ġesu bid-dinjità, bil-fedeltà, b'dipendenza fuq Alla l-imbierek. L-ewwel Korintin 3. Pawlu jgħid illi min mela hu Pawlu u min hu Apollos. Il-problema fil-Knisja Korintu kienet illi dak kellhom dawn il-figuri popolari meta iżomma Pawlu, meta iżomma Apollo, ħafna klikek, ħafna piki bejniethom, meta iżomma Kefa. U Pawlu jgħidilhom min mela Pawlu? Min hu Apollos? Huma biss ministri huma għaddejja, servi li bihom jew permezz tagħhom immintu bħalma wkoll il-mulej tal-kull bniedem. Jien ħawwilt, Apollos saqqa, imma Alla li kabbar. U allura la min ħawwel u lanqas min isaqqi mhu xejn, imma Alla li jagħti il-kobor. Torbot mat-talb din. Evanġeliżmu effettiv isir bħala riżultat tat-talb. Bħala riżultat illi issa Alla ħatar lilna strumenti dgħajfa sabiex iva waslu l-kelma
tiegħu dawk li għadhom jgħixu fil-wiet ta' del il-mewt. Nagħmlu kuntatti personali, nqasmu fuljetti, nqasmu letteratura, nagħtu bibji, CDs, studji tal-Bibja ma dak li jkun. Fit-toroq, nilħqu lin-nies. Iva anke permezz tal-teknoloġija moderna, għala le, sakemm tkun użata sewwa b'mod diskret bil-għaqal. Alla kapaċi iberika, u infatti iberika. Imma għalfejn għandha tkun knisja li tevanġelizza, il għaliex kif għadna fil-bidu, bħala knisja li nemnu propjament il-jekk wieħed ma jismax il-Vanġelu ma jistax isalva. Ma jistax isalva. Għaliex Ġesu qal mor fid-dinja kollha x'għandu l-Vanġelu kull maħluq. Min jemmen u jitgħammet ikun salvat. Min ma jemmenx ikun ikkundannat. U allura knisja illi ta' bilħaq Ġesu għandu tbissima tiegħu fuqha hija knisja li tevanġelizza. Knisja li hija miftuħa għas-soċjetà. Mhux magħluqa fiha nfisha. Issa ġo fostqa illi mhix tagħtika le, hemm nies barra, nies mitlufa illi jeħtieġ jintlaħqu. Jiena obbligat jgħid l-Apostlu Pawlu. U jalla dal-obbligu nħossuh u naġixxu fuqu. Jiena obbligat sew l-Griegi, kemm l-Barbari, sew l-Orrif, kemm l dawk li mhumiex Orrif, huma min huma n-nies. Huma min huma. Refuġjati klandestini, ċittadini Maltin, turisti, huma min huma narġa' ngħid. Obbligati lihom u għalhekk daqs kemm jiġi minni, jiena lest, jew jiena predispost, ninsab available. Illi nxanda l-Evanġelju lilkom li qegħdin fruma wkoll għax jien ma nistħix mill-Evanġelju ta' Kristu. Għax huwa l-qawwa tal-laqgħa salvazzjoni ta' dawk kollha li jemmnu. L-Evanġelju bih Alla juri il-potenza tiegħu. Juri l-abilità tiegħu li kapaċi jsalva, imma lil min ħajsalva il-dawk li jemmnu l-Evanġelju. U kif jemmnu l-Evanġelju jekk ħadd ma jxandrilhom, u kif ixandru jekk ma jkunux mibgħuta? Kif inhu miktub kemm huma sbieħ riġlejn ta' dawk li xandru aħbarijiet tajba ta' snin. U l-Knisja illi toġob il-Kristu knisja illi toħroġ, tmur, titkellem man-nies. Dejjem skont l-abilità tagħna u daqs kemm jiġi minni. Nafu għandna l-impjieg tagħna, għandna l-familji tagħna, iva però jekk il-ħin tagħna inqasmuh sewwa ħansibu bibien miftuħa. Ħanibdew nirrealizzaw Alla fetaħ li bieb hawnhekk biex nitkellem l-Evanġelju, biex nixxerja l-bxara tajba ma dak li jkun. Issa sew jekk bil-fom jew tajtu ktejjeb jew dan. Irridu nkunu nies illi ta' bilħaq lesti u nixtiequ illi ħaddieħor igawdi magħna l-istess maħfra illi ngawdu aħna lkoll. Biex jintlaħaq dan ovvjament, sa jkoll nsemmi qasam ieħor. Tkun knisja wkoll illi taħdem. Knisja li taħdem. L-idea ta' illi jiena membru fil-Knisja Evanġelika Trinità. U x'tagħmel prattikament il-ħadd niġi kważi sagħtejn bil-qiegħda u nisma'. On the receiving end. Nirċievi biss. Nieħu biss. Hemm ħaddieħor li qed iservini, imma tkun issa il-kontra wkoll. Musqaq trielem. Tirċievi u tieħu. Tirċievi u tagħti. Tirċievi u tagħti. Knisja li taħdem hija knisja illi l-kol kemm aħna qegħdin nirrealizzaw illi xi wħud minna kapaċi jagħmlu dat tip ta' xogħol. Oħra jagħmlu dat tip ta' xogħol. U kollha mingħajr m'għandna l-fejn nejru għal xulxin, anzi, narfu li qegħdin nissupplementaw in-nuqqas ta' xulxin. U din hija l-idea li Alla jrid li niesu jinġabru flimkien u nkunu identifikati flimkien, insiru nafu xulxin, ħalli ta' bilħaq naħdmu bħala organizmu wieħed. Organizmu wieħed. Illi għandu diversi membri, differenti minn xulxin, però qegħdin jikkontribwixxu sabiex il-ġisem jgħix,
jikber, ikun b'saħħtu. Pawlu l-Apostlu għal darb'oħra jgħid dwar l-impenn, dwar il-ħtieġa li aħna nkunu ħaddiema għas-saltna tal-Alla. Kolossin 1 vers 120 jgħid aħna nxandru lilu lil Ġesu ġifieri. Huwa t-tema huwa s-suġġett preminenti fix-xandir kollu tagħna. Lilu aħna nxandru billi nwissu lil kull bniedem u nagħlmu lil kull bniedem bil-għerf kollu biex nagħmlu lil kull bniedem perfett jew matur fi Kristu Ġesu. Għal dan il-għan jiena nitħabat u nitqabad skont is-saħħa tiegħu li taħdem fiha bil-qawwa. Għal darb'oħra dan li għadna aktar kmieni. Ħanitħabat, ħankun bieżel imma skont is-saħħa tiegħu, skont is-saħħa li jagħtini Alla li taħdem fiha bil-qawwa. U allura Knisja li toġob il-Kristu ħatkun komposta minn nies illi lesti li jikkontribwixxu. Min iħen ħajamilek bil-ferħa, min jgħallem ħajjoħsib it-tagħlim, min iwissi ħajjoħsib it-twissija, min jipprofetizza jħossib l-profetizzar, min iservi ħajservi bi-gratitudni, min imexxi b'diligenza, u dawn il-membri kollha qegħdin flimkien jaħdmu għal saħħa u l-kobor tal-Knisja. Nies dedikati, mhux osservaturi komdi, osservatur komdu. Li ħaġa l-aktar li tdarras fi Knisja hija meta għandek persuna li prattikament ma tagħmel xejn li ftirċievi, imma mbagħad tikkritika. Imma mbagħad siba biex tipponta subajja lil ħadd ieħor. M'għandux ikun hekk. Ja Knisja illi jekk wieħed, anzi li kull wieħed waħda minna li rċevejna doni, abbiltajiet spiritwali, għandna inħadmuhom għal kobor u l-edifikazzjoni ta' xulxin. Mela Knisja illi taħdem u fl-istess ħin mhux waħda u mhux l-oħra. Hija Knisja wkoll li titgħallem, tkompli titgħallem. Kemm hawn Kristjani illi tgħallmu ftit u waqfu. U jista' jkollhom 60-80 sena u tistħarriġhom u ssaqsihom u jafu daqs tarbija. Għaliex? Għax ma baqgħux jitgħallmu. Il-Kristjan Knisja b'saħħitha hija Knisja illi tieħu bis-serjetà il-kelma ta' Ġesu qabel ma tala lura fis-smawiet. Għalmuhom kull ma kmandajtkom jien. U b'daqshekk ma jfissirx il-kliem li ħareġ minn fomu jew il-kliem li huwa rrekordjat fil-Vanġeli. Il-għax Ġesu għallem ukoll it-Testament il-Qadim kollu huwa validu. Kollu. U l-Apostli għalilhom intom l-Ispiritu Santu se jfakkarkom xettilkom jiena u allura l-kitbiet tagħhom ukoll huma l-kelma ta' Kristu. F'kelma waħda l-Iskrittura mqazza hija l-kelma ta' Kristu. U Knisja illi toġob il-Kristu hija Knisja illi nistgħu insejħula skola fejn wieħed qed jitgħallem u s-sillabu ma jispiċċax. Is-sillabu, il-gradwazzjoni se tkun meta tmut. Hemmhekk tkun l-estate il-kors tiegħek. Da parti tagħna rridu nkunu dixxipli. Studenti, dixxiplu tfisser alliev, student, wieħed li għadu ma wasalx, wieħed li għadu jistudja. U jistudja mhux biex nimlew moħħna bil-fatti, imma nimlew qalbna u moħħna bit-tarifi tagħna Alla ħalli dak jimbuttana l-qoddim, jimmotivana għal servizz aħjar. Għalhekk qed ngħid jekk il-Knisja li taħdem, hija Knisja wkoll li tistudja l-kelma t'Alla. Li timmedita fuq il-kelma t'Alla, li toħodha bl-akbar serjetà. Araw kif kienu il-Kristjani fil-jiem bikrija tal-Knisja, Atti 2 vers 42. Li dawn jgħidlek illi wara li tagħmdu komplew iżommu sħiħ fit-tagħlim.
komplew dedikati fit-tagħlim, fix-xirka tal-apostli, fil-ksir tal-ħobs u fit-talb. Si? Talb li diġà aċċennajna għalih. It-tagħlim, id-didakej, jiġifieri li inti hemm bżonn tikber fit-tarif. Illum hawn kampanja sħiħa kontra il-knowledge. Il-knowledge. Il-problema hi mhux għax li għandna ħafna tarif, għandna ftit wisq tarif. U t-tarif bibliku tal-Kristjan medju huwa poveru wisq. Wisq. Mhix kwistjoni li tant jiena mfawwar bit-tarif li rasi kibritli. Illum il-ġurnata hija pjuttost il-kontra. Pjuttost il-kontra. Jeħtieġ illi studju tal-Bibbja, qari devozzjonali, iva, dana għandu jkun u jkompli bil-ħeġġa kollha. Qasam ieħor illi jiddistingwi knisja li qed iġġib ruħha ta' prostituta minn knisja li tiġġib ruħha bħala xebba safja għal Kristu. Tkun knisja separata. Xirt ngħid. Knisja separata hija knisja illi tobot id-dnub, tobot l-ispirtu mondan, ġifieri ma nitkaxkrux mal-ħamla tal-soċjetà kif qed taħsibha u x'qed tagħmel u x'inhu popolari, u knisja wkoll li tobot it-tagħlim fals. Speċjalment tagħlim fals preżentat bħala tagħlim bibliku. Knisja separata, it-Testament il-ġdid ħin kollu jenfasizza. Irid ikun knisja mifruda għal Kristu. Insemmi biss 2 Korintin 6, vers 14. Fejdilna tintrabtux taħt madmat li mhux indaqs ma dawk li ma jemnux, għax x'tisħib jista' jkun hemm bejn il-ġustizzja u l-ħażen u li ma għaqda hemm bejn id-dlam u d-dawl. U li ma ftehim hemm bejn Kristu u Beljal jew ix-xitan. Jew x'għandu x'jaqsam min jemmen ma jemmenx. Xi ftehim hemm bejn it-tempju tal-awlidoli. Knisja separata hija knisja illi tifhem u taġixxi fuq tal-fatt illi Alla jrid poplu safi għalih. Poplu leali lejh, poplu illi mhux jiddakkar u jinfluenza ruħu minn qed jagħmlu f'reliġjonijiet oħra. Hija knisja li taraf illi d-dinja hija fid-dlam spiritwalment. Reliġjonijiet bħal Buddiżmu, Konfuċjaniżmu, Hinduiżmu, dawn huma reliġjonijiet folots li għandhom bżonn lil min iwaslilhom l-Evanġelju. Ma dux ukoll niddejqu ngħidu illi fil-Kattoliċiżmu Ruman rridu bl-imħabba imma wkoll bil-kuraġġ ngħidu fejn żvijaw. Ir-riforma fis-seklu 16 ma saritx kombinazzjoni u ma saritx xejn. Riforma il għaliex kellna bżonn nerġgħu mmorru lura lir-ras il-għajn, lura lill-Iskrittura. U il-kustjoni prinċipali li kellu Sidna Ġesu Kristu mal-mexxejja reliġjużi ta' żmienu, tafu x'kienet? Kienet il-fatt li dawn il-mexxejja l-Fariżej, is-Sadduċej u l-bqija ivvintaw tagħlim illi ma setgħux jiddefenduh mill-Iskrittura mqazza. U Ġesu ħada kontra tagħhom għalilhom għaliex intom ukoll tiksru l-kmandament Alla minħabba t-tagħlim tagħkom. Fil-Knisja Kattolika għaliex jagħmlu l-istatwi u jiksru t-tieni kmandament. Għaliex? U allura maħniex lesti li niftħu ħalqna u nurruhom l-iżbal tagħhom. Ġesu jkompli jgħidilhom hekk ġibtu fix-xejn il-kmandament Alla minħabba t-tagħlim tagħkom. Minħabba t-tagħlim tagħkom. X'tagħlimu fil-każ tal-Knisja Kattolika it-tagħlim tal-purgatorju li dak li jkun qed iġġielu tħajru
jafda jew jittama f'dan il-post fittizju fejn ħajmur jitnaddaf minn dubietu u allura ma jistax jifhem illi Ġesu imsammar mas-salib u l-xuxtat mill-mewt fih biss hemm il-maħfra sħiħa tad-dubiet. Kellu raġun Ġesu illi jieħodha kontra dawn in-nies illi jsejħilhom ipokriti. Dal-poplu jersaq liha b'fommu b'xuftejh iweġġaħni iżda qalbu hija mbeda minni u għal xejn jagħtuni qima billi jgħallmu bħala dottrini il-preċetti tal-bnedmin. Hemm preċetti tal-bnedmin fil-Knisja Kattolika hemm ħafna li huma stmati ta' importanza ugwali ma' kwalunkwe ħaġa oħra fl-Iskrittura u Ġesu hawnhekk qed jgħid qed jikkwota l-Iżajja u jgħid għal xejn qed jagħtuni qima. Issa aħna biex bdejna dal-għodu. Bdejna knisja li temmen u knisja li tagħti qima. Ġesu qed jgħid hawnhekk li Alla ma jilqax dik it-tip ta' qima li tiġi minn nies li qegħdin jemnu xi ftit mill-Bibja u jżidu magħha tagħlim ivvintat bit-tradizzjoni mill-bnedmin iħaltuhom flimkien għal xejn jagħtun qima għax qegħdin jgħallmu bħala dottrini il-preċetti tal-bnedmin. Knisja separata mhux biss tevita twarrab tagħlim uman imma aktarx ukoll twissi lil dak li jkun meta jkun qed jiżbalja b'dan il-mod. Ovvjament, fejn imbagħad jidħlu kulti u setet. Xhieda ta' Ġeħova, Mormoni, dawn ma nasibin l-iżjed popolari f'pajjiżna, illi jiġidu dottrini kardinali. Fosthom illi Ġesu mhuwiex Alla, ovvjament jiġu Trinità, u ħafna dottrini oħra ma nistgħux b'ebda mod illi nagħmluha magħhom, imma aktarx meta niltaqgħu magħhom ejjew bil-paċenzja. Nippruvaw niftħulhom għajnejhom u nurruhom l-Evanġelju tal-Grazzja t'Alla. Mill-bqija knisja separata. Iva separata mill-ħażen u mid-dnub u mid-dottrina falsa, imma hija knisja li mbagħad tfittex unità u għaqda u xirka ma' knejjes leali u fidili bħala. Jiena wieħed minn dawk illi nemmen ħafna fl-ekumenizmu. Imma ekumenizmu ġenwin. Ekumenizmu ta' aħwa. Ta' Kristjani li jagħmluha flimkien. Illi jikkoperaw, lesti jikkoperaw, jippromuovu xirka bejniethom. Finalment, knisja illi toġob il-Kristu. U jekk finalment fadal waħda nistgħu nsemmu ħafna iktar. Ma sapjina jekk ikolkom tindovinaw kol taw x'inhi, hija knisja li tħobb. Ma stax ma semmijiex. Distintiva. Jekk hija knisja li temmen il-fidi dejjem u infallibilment topera bl-imħabba. U jekk allura aħna tant issa iffissajna fuq id-dottrina u fuq it-tagħlim, imma mbagħad ninsabu tant riġidi u tant maħniex lesti li immattru jdejna, fajnuna, taħnina, ta' karità, ta' għajnuna l-ħaddieħor. Pawlu għalt jista' jkollok id-don tal-profezija u titkellem bl-lista tal-bnedmin u tal-anġelu ma jkollokx imħabba, minti xejn. U għet nsemmija l-aħħar biex tibqa talli dan l-impatt fuq qalbna. Knisja li tħobb, knisja li timita lil Ġesu Kristu. Knisja li kif qal Pawlu fil-Efesin 5, kunu mela imitaturi ta' Alla. Ixbħuh il-Alla, ikkupjaw il-Alla, kif? Billi tħobbu, billi timxu fl-imħabba bħalma Kristu kol ħabna u tagħlu nnifsu bħala sakrifiċċju briħa ħelwa lill-Alla. Knisja illi hija miftuħa għal ħaddieħor. Miftuħa għal ħaddieħor. Knisja li lesta li tidħol f'ċertu riski, f'ċertu periklu, f'ċertu telf, għax meta inti hija tħobb qed titlef, ma l-weda tal-Alla hija li jagħtina mid-darba aktar. L-Apostol Pietru
fl-ittra tiegħu jgħidilna wara li naddaftu ruħkom billi smajtu mill-verità u dik hija l-essenzjali. Sirna Kristjani għax smajna l-verità u weġibna l-verità. Melissa permezz tal-Ispirtu ħobbu lil xulxejn bħal laħwa bla erq u qisu li tħobbu xulxin b'qalb safja bil-ħeġġa kollha. Il-verità twassal għall-imħabba. Ma jistax ikun mod ieħor. Ma jistax ikun mod ieħor. L-istess apostlu Ġwanni illi kwotajt mit-tieni ittra tiegħu wara li jenfasizza l-verità kemm 7 darbit semmija 7 darbit. Ikompli biex jgħid u issa nitolbok Sinjura, issa li tinsab fil-verità u temmen il-verità. U issa, Sinjura, mhux qisni ktibtlek mandament ġdid, imma dak li kellna mill-bidu, li aħna nħobbu l-xulxin. Din il-mħabba li nimxu skont il-kmandamenti tiegħu. Dan l-kmandament li bħalma smajna mill-bidu imxu fl-imħabba. Mill-verità Ġwanni b'mod naturali, b'mod spontanju, jgħidilna għal xiex għandha twassalna l-verità għall-eżerċizzju kontinu tal-imħabba. L-imħabba li hija paċenzjuża, li hija twajba, li taħfel, li temmen kollox, tafda kollox, tissapporti kollox. Meta temmen kollox, temmen dak li jkun. Li avolja forsi huwa sakranazz u midaj, inti tibqa' titlob għalih. Għax temmen li Alla kapaċi jdawru. Kapaċi isalvaħ mill-ħakma tad-dnub tiegħu. Knisja li tħobb hija knisja illi iva ninħabbu bejnietna fis-sens illi qegħdin nippruvaw ngħinu xulxin matul il-pellegrinaġġ tagħna, imma wkoll miftuħin għal dawk li huma barra. U narfu illi dawk li huma barra mhumiex Kristjan u meta jitħaltu magħna jeħtieġ b'kull erf u b'kull imħabba narfu kif nittrattaw magħhom. Illi aktarx milli nimbuttawhom lem, irresquhom. Inħajruhom jisimgħu aktar. Din hija l-sfida tagħna. Min għandu id-tnejn ħajsma' dak li qed jgħid l-Ispirtu lill-Knejjes. Għandna widna biex nisimgħu l-Ispirtu Santu x'qed jgħid lilna bħala Knisja, lilna. U int personalment qiegħed tgħin jew tfixkel milli tintlaħaq u navvanzaw lejn din it-tip ta' Knisja. U allura x'bidliet trid tagħmel biex dan l-ideal isir realtà. Ma jibqax ideal hemmhekk jridu naslu. Għadna ma wasalniex imma l-hemmhekk mexjin. Kull wieħed minna jew qed ifixkel jew qed jgħin. Ma jistax tkun fit-triq tan-nofs, jew tfixkel jew tgħin. Ejjew il-koll flimkien narfu illi jekk la darba ta' bil-ħaq Kristu ħabna ma jistax jonqos li aħna se nirrispondu bl-imħabba tagħna biex ikollu ta' bil-ħaq poplu f'pajjiżna illi jarfu huwa lejali lejh. Forsi tajt imma ta' bil-ħaq niġi hawnhekk ġimgħa wara ġimgħa però ħares madwari u dak fejn qed jagħmel hekk u dik fejn qed tġib ruħha hekk u dik tip ta' atteġġjament ma jgħin il-ħadd. U m'hemmx loku. M'hemmx loku. Alla għaliex it-triq l-qudiem hija waħda sempliċi. Trid il-bidla f'dil Knisja. Kun int il-bidla li tixtieq tara f'din il-Knisja. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found, was blind.